Kliem mimli mibeda u instigazzjoni għal mibeda. Dan kien id-diskors ta' waqt l-attività politika tal-Partit Laburista fiż-Żurriq, kemm mill-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll mill-Ministru Clint Camilleri. Robert Abela infex f'attakki kemm fuq il-kandidati tal-MPs kif ukoll fuq il-Partit Nazzjonalista. Mhux sejjerna xilhom! Mhux sejjerna xilhom! Waqt li baqa jgħid bil-politika kattiva u jissaħħan l-irjus ta' dawk preżenti. Dan mhuwiex iżmien li nistrieħu anzi huwa żmien li nirrankaw aktar! Dawn l-attakki komplew ukoll mill-Ministru Għal-Awdex li jagħmel diskors b'instigazzjoni għal mibeda fejn Camilleri sostna li wasal iż-żmien li jwieġbu b'saħħa u jużaw l-armi. Irridu wieġbu lil dawn il-forzi b'saħħa tremenda, determinazzjoni li ma bħala u bl-arma l-aktar li jitwerru minna. Il-Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza li l-poplu jivvota favur id-demokrazija. Dan meta fl-istess nifs sostna li jridu jwieġbu kif għalmuhom missirietom u saħaq li jridu nagħtu risposta lil min irid jitfa' lil dak u lil ieħor il-ħabs. Ser inkunu qegħdin nirrispondu ix-xewqa lil dawk anzi li x-xewqa tagħhom hija li jixtħu lil dak u l-ieħor il-ħabs. Intant Abela fid-diskors tiegħu baqa' jgħid bl-establishment intant meta l-poplu Malti u Awċi u rih biċ-ċar f'żewġ protesti organizzati f'ġimgħa waħda li għalihom attendew l-eluf li mhumiex jaqblu ma' tmexxija Laburista ta' Robert Abela.